Sħubija bejn Xjenza Malta u l-Ministeru tas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva se tara li tiġi indirizzata l-problema tal-obeżità f'pajjiżna. Għal dan il-għand nieda programm ta' riċerka b'investiment ta' 300,000 € li jappoġġja l-isforzi nazzjonali li qed isiru biex jinvestigaw l-impatt tal-ikel u l-obeżità f'pajjiżna. Il-programm innovattiv se jiffoka fuq 3 toqsma prinċipali li huma t-tikketti fuq l-pakkeġġjar tal-ikel, il-provista tal-ikel u l-promozzjoni tal-ikel. Dan qed isir bħala parti mill-politika tal-Gvern fl-implementazzjoni tal-istrateġija fir-riċerka u l-edukazzjoni għas snin 2023-2027. F'kummenti li għaddiet waqt it-tnedija tal-programm, is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gawci qalet kif din ir-riċerki bżonn juża immens hekk kif il-miri li kellu pajjiżna kontra l-obeżità baqgħu ma ntlaħqux fl-aħħar snin u għalhekk meħtieġ approċċ differenti għal azzjoni aktar effettiva. Il-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Abela tenna li biex nattakkaw din il-problema komplessa li baqgħet tippersisti trid tiġi kkunsidrata kull idea innovattiva anke x'is-soluzzjoni mhix waħda singolari u sempliċi. L-obeżità hija marda komplessa immens. Hija marda li taffettwa l-organi kollha tal-ġisem, iddaħħal magħha ħafna marti ieħor bħal pressjoni, mart tal-qalb, artrite, problemi tan-nifs, il-kanċer, riskju tal-kanċer. Huwa importanti li ssir riċerka f'kull aspett li għandu x'jaqsam mal-obeżità. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Zoppartitante qal minn barra l-aspett ekonomiku l-għanu li persuni jgħixu ħajjithom iżjed kuntenti u b'saħħithom. Interessana ħafna il-well-being, il-benesseri tan-nies. Jiġifieri kemm għandna n-nies li huma kuntenti, komdi u fuq kollox b'saħħithom. Għalhekk din ir-riċerka flimkien mal-Ministeru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva sabiex ikollna nies b'saħħithom u fl-aħħar mill-aħħar li jkunu nies li huma kontenti. Bir-riċerka li se ssir b'kollaborazzjoni wiesa u tamat li tinħoloq strateġija li twassal għal riżultati b'saħħithom kontra din il-pjaga fis-soċjetà. Bħallu se jintażlu 3 studju li se jiġi finanzjati sa 100,000 € għal kull proġett, bl-applikazzjoni għalqu fis-7 ta' Lulju li ġej. Se tiġi organizzata sessjoni ta' informazzjoni apposta nhar it-tnejn li ġej waqt li iżjed informazzjoni tista' tinkiseb mill-website ta' Xjenza Malta, xjenzamalta.mt.